Kif nistgħu nużaw il-baħar bħala mezz ta' eżerċizzju. Prosit. Mela, l-importanti u dak li kun għandu jżomm f'moħħu di Silvio, illi kwalunkwe eżerċizzju illi ħajjejni biex pereżempju naqqas ix-xaħam, irid ikun eżerċizzju li bih ma nistax inżomm konverzazzjoni. Mela billi jiena u inti pereżempju ħriġna nomu u qegħdin letteralment qisna inċafalsu naqraw qed imparlaw kif qegħdin issa, maħniex nitħabtu. U mort il-baħar għal xejn. Mort il-baħar biex tifriska. Imma kemm għall-mixja, kemm għall-lawm, irridu letteralment ngħid isma' kieku hawn xi ħadd ħdejja jien. Nista' nżomm konverzazzjoni miegħu jew magħha għax jekk huwa minix qed nirsisti biżżejjed. Issa qed nitkellem ġenerali ta' għax dak li jkun jien naf min ikollu xi kundizzjoni medika jew inkella xi problemi oħrajn fiżiċi skont il-każ. Ejja nassumu li m'għandniex minn dawn l-affarijiet u aħna nistgħu nżommu konverzazzjoni hemm bżonn illi nżidu l-qatfa jew nżidu il-pass jew nażlu tela minflok ma ħanażlu triq lixxa. Eżatt.